Żewġ rapporti iebsin f'temp ta' 24 siegħa, żewġ rapporti li konfermaw dak li ilu jgħid il-Partit Nazzjonalista, żewġ rapporti ekonomiċi dettaljati u studjati li jixelu l-allarm fuq id-daqqa reputazzjoni li kellna fis-settur bankarju, fuq il-mod kif il-Gvern qed ibih il-passaporti, fuq il-mudell ekonomiku ta' Muscat li qed jisplodi l-popolazzjoni tal-pajjiż, fuq il-prezz dejjem jiżdied tal-proprjetà, fuq in-nuqqas ta' indipendenza fl-MFSA u l-istejjer kollha relatati ma' ħasil ta' flus. Kollha punti ta' tħassib, kollha elementi li mhux biss qed jiġu ignorati mill-Gvern imma f'ħafna mill-każi ħolqhom huwa stess bħal beħ ta' ċittadinanza u żieda fil-popolazzjoni bil-barranin. L-ewwel daqqa l Muscat waslet mill-Country Report illi kull sena toħroġ il-Kummissjoni Ewropea. Iżda jekk dan ma kienx biżżejjed, mal-ewwel ħareġ ir-rapport tal-IMF illi kważi jagħti xokk akbar lil Magna ta' Kastilja, tant li din il-ġimgħa il-Ministru tal-Finanzi kien skomdu fermi wieġeb id-domandi tagħna u qal li l-bankiera jistgħu jgħidu li jridu dwar is-sitwazzjoni preżenti. M'għandix l-ebda reazzjoni. Ma taħsibx reputazzjoni ta' pajjiżna fis-settur finanzjarju marretlu f'dola. L-opinjoni tiegħek. Jiena meta tistaqsu li qatt li għandi ngħid. Tistaqsu l-John Grech jgħid tiegħu, jekk tistaqsu lill-bankiera jgħidu tagħhom. Il-kap eżekuttiv tal-HSBC, Andrew Bean, ftit tal-jimilu għamel twissija ċara dwar id-daqqa ta' ħarta li ħass settur finanzjarju lokali fir-reputazzjoni tiegħu. Clearly we've seen a number of challenges in recent years, including another series of bank failures in recent times. Silvio Xkembri min-naħa tiegħu qalilna biss li se jaraw in-nuqqasijiet li joħorġu minn dawn ir-rapporti iżda ma wieġeb xejn dwar l-allarm li jitqajjem rigward il-ħasil tal-flus fost l-oħrajn. Le, ħejt ma sar xejn daqsxejn farfetxt. Huma affarijiet li uritna wkoll minn gvern ta' qabel. Jem titirranġa fuqhom inti, fil-fatt jekk naraw fuq id-deficit, naraw fuq id-dejn. Dan mhux wirt minn gvern nazzjonalista, naraw n-nuqqasijiet, imma importanti niddirizzaw mhux hekk. Tal-money laundering fuq il-barranin. Grazzi kulħadd. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija ilu xhur sħaħ jitkellem dwar il-bżonn li bħala pajjiż naħdmu flimkien biex insalvaw ir-reputazzjoni. Fi żmien gvernijiet nazzjonalisti konna niftaħru illi aħna fil-financial services u waqs oħrajn an international hub of excellence. U dal-gvern waqqana in a reputation of financial sleaze. Danu sfortunatament il-legat illi ħajħalli warajh Joseph Muscat. Robert Cremona, Net News.